il-Partit Nazzjonalista kien għadu u jibqa' il-partit li dejjem iġib l-ewwel l-interess tal-poplu Malti Wawċi u ta' pajjiżu. Iddikjarat dan il-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono feluq it-tielet sessjoni plenarja tal-Kunsill Ġenerali bit-tema Flimkien għal pajjiżna. Dak li għadna f'dan il-partit glorjuż ta' kważi 140 sena ta' storja huwa il-pajjiż, huwa il-poplu Malti. Fid-diskors tagħha Kristi De Bono qalet li l-proposti li l-Partit Nazzjonalista ressaq fl-aħħar ġimgħat juru dak li l-Partit Nazzjonalista jirrappreżenta il-partit ta' min huwa batut. Favur il-ġustizzja soċjali, favur il-ġid għal kulħadd, kontra l-esklużjoni u l-faqar soċjali, favur iż-żgħir, favur il-batut, favur il-ħaddiem, favur in-negozjant iż-żgħir, favur in-negozjant il-kbir, favur il-pensjonanti, favur il-bdiewa, is-sajjieda u r-raħala, favur dawk li jinsabu fil-kera u favur iż-żgħażagħ li qed jaraw il-futur tagħhom imċajpar. Danu aħna min tassew aħna. This is what we stand for. Fid-diskors tagħha Kristi De Bono elenkat ukoll il-kisbiet li l-Partit Nazzjonalista kiseb fl-aħħar sena b'ħidma li kif wera dan il-Kunsill Ġenerali kellha l-għan aħħari li l-partit jifforma politika minn isfel għal fuq. Ħidma ban wieħed li nsaħħu u ntejbu il-Partit Nazzjonalista biex naraw li naslu għal pajjiżna biex flimkien inwettqu politika ta' fejda għal pajjiżna u għal poplu tagħna. Kristi De Bono referiet kif l-aktar eżempju ċar ta' dan hija l-importanza li nataw iż-żgħażagħ fl-aħħar xhur ta' ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Huma l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew.